It-Times rapportat li Therese Comodini Kakija ddeċidiet li mhux se toħroġ għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ingħad li Comodini Kakija żvelat dan mat-Times fejn spjegat kif mhux lesta li tkun kandidata nazzjonalista mal-partit immexxi minn Bernard Grech fl-elezzjoni li jmiss. Fu l-Malta Today qal ukoll li Comodini Kakija informat li l-Kap Bernard Grech u l-Segretarju Ġenerali Francis Zammit Demek bid-deċiżjoni tagħha. Il-Malta Today rapportat li dik li kellha toħroġ fuq it-tmien distrett aktarx urtat li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bid-deċiżjoni tagħha. Sa nżittra l-Malta Today issemmi li anki Ivan Bartolo li ċeda s-siġġu parlamentari li Bernard Grech u kien fost dawk li mbotta biex jitneħħa Adrian Delija mozzjonijiet interni issa lanqasu ċert jekk hux ħireġ jew le mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fil-fatt għalkemm kien hemm rapporti li Bartolo aktarx ħireġ fuq ir-raba u d-disa distrett, sorsi fid-dar ċentrali qed jgħidu li dan irtira. Sa sena ilu Comodini Kakija kienet il-persuna li d-deputati li sfiduċjaw li l-Adrian Delija ridwa bħala kap tal-oppożizzjoni ġdid. Wara hija spiċċat twarbet u ma tħallix toħroġ għall-kap tal-partit mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, anke jekk kien mistenni li tagħmel dan meta skattat it-tellieqa għal-kap fis-sajf tas-sena l-oħra. Fil-bidu ta' din is-sena Comodini Kakija kienet fost id-deputati li qajmu rebus sar-rixa fil-tax-shadow cabinet ta' Bernard Grech li dan ma ħatru iżjed minn 100 jum. Dan għal-portafoll oriġinarjament offrut lila.